Rapport tal-grupp ta' pajjiżi kontra il-korruzzjoni fih dan il-Kunsil tal-Ewropa magħruf bħala il-Greco ikkonkluda li Malta wetqet jew qed taħdem fuq 8 minn 9 rakkomandazzjonijiet li saru fl-aħħar rapport dwar miżuri ta' prevenzjoni kontra il-korruzzjoni. Dan fir-rigward tal-membri parlamentari, il-membri tal-ġudikatura u l-prosekuturi. F'dan ir-rapport maħruġ it-tlieta intqal li Malta wetqet b'mod sodisfaċenti 4 mid-9 rakkomandazzjonijiet li sarula. Intqal ukoll li pajjiżna qed jimplementa 4 rakkomandazzjonijiet oħra. Il-Greco laqgħet tajjeb it-twaqqif ta' kummissarju għal ħarsien tal-istandards fil-ħajja pubblika u l-bidliet kostituzzjonali li saru fil-ġudikatura. Dwar it-tibdil fil-mod ta' kif jinħattru il-membri tal-ġudikatura intqal li dan qed isaħħaħ l-indipendenza, l-imparzjalità u t-trasparenza f'din il-proċedura. Il-Greco innota li sar titjib fil-proċeduri dixxiplinarji fil-konfront tal-ġudikatura iżda ntqal li jeħtieġ li jissaħħaħ it-taħriġ għal ġudikanti ġodda. Dan ir-rapport laqa tajjeb u sejjaħ bħala kisba importanti ir-riforma fil-qasam tal-prosekuturi permezz tal-introduzzjoni tal-kodiċi ta' etika li permezz tiegħu huma aktar indipendenti. Fl-eluq ta' dan ir-rapport, il-Greco ħeġġeġ l-awtoritajiet Maltin biex ikomplu iwettqu r-riformi favur is-saltna ta' dritt. F'kumment ma' One News, il-Ministru għall-Ġustizzja Jonathan Attard laqa b'sodisfazzjon dan ir-rapport tal-Greco. Il-rapport huwa konferma ta' kemm dan il-gvern jieħu bis-serjetà u impenjat illi jkompli jsaħħaħ il-governanza ta' pajjiżna u jżid l-standards u jġilet il-korruzzjoni. Il-Ministru Attard innota kif dan ir-rapport jikkuntrasta mar-rapport li kien joħroġ mill-istess Greco fi żmien il-Gvern Nazzjonalista. Naħseb huwa ta' sodisfazzjon bħala pajjiż u jkompli jolli reputazzjoni ta' pajjiżna internazzjonalment. Huwa wkoll rapport illi jikkonferma kemm sitwazzjoni anka tikkontrasta ma' il-livell ta' impenn fuq livell ta' Parlament Ewropew. U anka tikkontrasta wkoll mal-atteġġament ta' gvernijiet nazzjonalisti fil-passat illi kienu kritikati li ma implementaw letteralment xejn mir-rakkomandazzjonijiet li kienet resqet quddiem il-Greco.